merħba ħbib għal programm ieħor hemm miktub programm fejn fih qed niddiskutu x'hemm miktub fl-ittra li l-Apostlu Pawlu bagħat lil Galatin u qed niddiskutu fil-fond is-suġġett tagħha vers. U sissa għal dawk li qegħdin isegwuna fl-ewwel programm għaddejna l-ewwel kapitlu minn vers 1 sa vers 15. Għal daqstant ejja ħalli naraw x'edna fl-ewwel kapitlu ħalli mbagħad inkunu nistgħu inkomplu bil-komplament tat-tagħlim. U edna fl-ewwel kapitlu li Pawlu qed jintroduċi lilu nnifsu bħala apostlu, jiġifieri xi ħadd li huwa mibgħut. U Pawlu qed jgħid isma' jiena t-tagħlim li qed nallimkom f'din l-ittra tajuli Jaxwa il-Messija u ġejt mibgħut minnu sabiex ngħaddi dan it-tagħlim lin-nazzjonijiet. U f'din l-ittra anke fl-introduzzjoni tal-ittra stess fil-fatt rajna fl-ewwel programm Pawlu jiddikjara s-salvazzjoni permezz tal-fidi u mhux permezz billi nagħmlu xi xogħol. Dan huwa l-iskop li Pawlu qed jikteb din l-ittra lill-poplu ta' Galatja. L-ewwel fil-fatt Pawlu jgħidilna il-kelma tal-hija l-ewwel qallut u mbagħad mal-ġentili, mal-nazzjonijiet. U din hija xi ħaġa li Pawlu narawh jagħmel fl-istorja ta' ħajtu meta qiegħed iwassal il-kelma ta' Alla l-ewwel iwassalha fis-sinagogi u mbagħad fis-sinagogi lut u wara mar iwassalha lin-nazzjonijiet. U fuq dan ħanitkellmu anke f'dan il-programm. Fil-fatt Pawlu kien qed jimxi fuq ħamejdu hekk ordni illi hija biblika tajjeb. Qed jgħidilna wkoll illi hemm biss evanġelu wieħed u m'hemmx salvazzjoni jekk tiġħad dan it-twemmin. Qed jagħmilha ċara Pawlu f'din l-ittra biex inti issalva trid temmen fis-salvazzjoni permezz tal-grazzja u li temmen f'Jaxwa li huwa s-Sid u s-Salvatur, il-Messija dak li salvana. Li ma kienx qed jgħid Pawlu f'din l-ittra li ma jgħidx Pawlu hija li m'għandniex nimxu mat-Tora. Imkien Pawlu ma qed jgħidha di, anzi hu stess jgħid illi jekk intom taqraw f'dak li diġà smajna fl-ewwel programm, Pawlu qed jgħid isma' jien ma kien hemm ħadd bħali li nimxi mal-liġi tar-rabbini, ma dak li r-rabbini kienu jikdbu. Pawlu kien perfett f'dik il-mixja, imma meta ltaqa' ma' Jaxwa, Pawlu rrealizza li dak ix-xogħol li kitbu r-rabbini ma jfisser xejn għas-salvazzjoni, imma daqshekk ma jfissirx li inti ma timxix mal-istruzzjonijiet tal-Alla. Irridu nagħmlu differenza bejn x'inhuma l-istruzzjonijiet tal-Alla, x'inhi t-Tora, u x'inhu x-xogħol legalistiku illi l-Lut kienu imdorrijin jagħmlu minn xkunithom. U Pawlu qed jgħid isma' dak id-drawwiet ma jfissru xejn għall-Alla. Imma tajjeb li nifhmu f'dana t-tagħlim ta' din l-ittra illi Pawlu imkien għal sissa sal-ewwel 15 vers li qrajna ma qed jgħid li ma nimxux taħt l-istruzzjonijiet taħt il-liġi, taħt it-Tora, taħt il-kmandamenti ta' Alla il-Missier. U naraw fil-fatt nibdew dan il-programm mill-aħħar vers li spiċċajna bih fejn jgħid hekk kara, spiċċajna vers 15, Galatin kapitlu 1 vers 15. Imma meta dak li għażilni sa minn ġu fommi u li sejjaħli permezz tal-grazzja tiegħu, mela Pawlu hawnhekk qed jgħidilna illi kien imsejjaħ kien għadu ġoġu fommu, jiġifieri dan huwa il-pjan tal-Alla Pawlu qed jgħid. U allura irridu naraw għal xiex kien mażul Pawlu, xi pjan kellu Pawlu għal Alla. U din risposta jtina Pawlu stess fil-vers li bih ħanibdew it-tagħlim illum. Galatin kapitlu 1 vers 16. Oġbu jirrevelali lill-Ibnu biex inħabbru fost il-ġnus minnu fih. Bla ma qatt infittex li nieħu parir mingħand bnedmin tad-demm u l-laħam. Mela Pawlu hawnhekk qed jgħidilna illi l-ewwel ma rreferalu għall-Missier huwa li biex isalva jrid il-Jaxwa f'ħajtu. Jaxwa huwa s-Sid u s-Salvatur tiegħu. L-ebda xogħol ieħor ma kien ser isalva ħajjet Pawlu biex jgħaddi għall-eternità. Dak li qed jgħidilna Pawlu f'dan il-vers, vers 16, imma ma jaqafx hemmhekk. Pawlu qed jgħid ukoll li minnu fih
b'revelazzjoni minn Jexua l-Messija minnu fih beda jxandar is-salvazzjoni permezz tal-fidi f'Jexua l-Messija, imma mhix xi ħaġa qed jgħidilna Pawlu li tgħallem mingħand il-bnedmin. Li għandek bżonn il-Jexua f'ħajtek biex issalva, Pawlu qed jgħidilna ma tallimix mingħand xi bniedem u se jgħidilna ħafna affarijiet ġifieri se jsemmilna min huma n-nies li qed jirreferi għalihom f'din ittra, ma Pawlu qed jgħid isma' dan it-tagħlim li jiena qed nagħllem ġej mingħand Alla dirett. Kien magħżul allura qed naraw biex jirċievi rivelazzjoni ta' min hu Jexua l-Messija u jipproklamah mad-dinja kollha dik ir-rivelazzjoni li kellu Pawlu, dik li qallu Jexua lil Pawlu. Wara li urih li huwa l-Messija, u mbagħad urih li hu kien magħżul biex iwassal dak il-messaġġ li Jexua huwa l-Messija mad-dinja kollha. U għedna diġà għalfejn Pawlu kien magħżul fil-ewwel programm, għedna li Pawlu kien impenjat f'xogħlu fil-fatt qed jgħidilna mill-ewwel minnu fih. Il-mument li ġie mqabbad biex jagħmel xi ħaġa minn Jexua l-Messija minnu fih beda jagħmilha ma qatx jaħli ħin, għalhekk Pawlu kien magħżul biex iwassal dan il-messaġġ għax Pawlu kien bniedem impenjat, committed, impenjat fuq xogħlu li kien jagħmel li suppost kellu jagħmlu Pawlu kien jagħmlu u kien jagħmlu kif suppost. Għalhekk għalilna stess li kien ma kienx hemm bħalu ġo Iżrael kif kien iżomm il-liġi skont il-bniedem. Ejja ħankomplu. U ma ninsawx li dan ġara kollu wara id-dera li Pawlu kellu ġo Damasku. U allura issa qed naraw li Pawlu għamel perjodu jerġa' jistudja mill-ġdid dak li kien tgħallem taħt Gamaliel. U x'qed jifhem Pawlu issa Pawlu għandu rivelazzjoni, Jexua taħ rivelazzjoni. U taħ rivelazzjoni ta' min hu Jexua komparat ma' dak li miktub fit-Torah. Dan jottalina illum ukoll għall-ġenerazzjoni tagħna. Dan li nagħmlu aħna ta' Malta Messjanika meta nagħmlu l-istudji bibliċi tagħna fil-komunità. Infittxu u naraw u niddiskutu u nistudjaw fejn hu Jexua fil-Torah. Għaliex għax it-Torah hija l-kelma miktuba. Jexua huwa l-kelma ħajja. Huma l-istess ħaġa. Waħda hija miktuba u l-oħra hija ħajja. Ma jistaqat daw jikkontradixxu xulxin jekk fit-Testament l-Antik fl-istruzzjonijiet talla fit-Torah hemm miktub biex inżommu s-sibt qaddis, Jexua qatt ma seta' jiġi u jibdel jew ineħħi dan il-kmandament. Għaliex għax Jexua huwa dak il-kmandament. Imma għax huwa dak il-kmandament ma jfissirx li inti ma żommux bħalma hu min jaf ħafna jgħidu. Jgħidu għax jien għandix għalfejn żomm is-sibt qaddis għax dak żammu Kristu għalija, tajjeb, Kristu ma qatilx, allura ġifri inti tista' toqtol għax Kristu ma qatilx għalik. Allura inti tista' tiċċitja fuq il-mara tiegħek jew fuq ir-raġel tiegħek għax Jexua qatt ma ċċitja l ħadd. Ejja ħankomplu. Fil-fatt fil-vers li jmiss Pawlu jikkonferma li dak li kien qed jgħallem ma talmux mingħand il-bnedmin. F'kelma waħda Pawlu qed jgħid nisma' jien ma mortx xi Bible College. Jiena dak li qed nagħllem mhux xi jaħseb il-bniedem li l-kelma tal-Alla qed tgħid, imma dak li l-kelma tal-Alla qed tgħid għax tallimtu mingħand Alla dirett, b'revelazzjoni. Araw Galatin 1 vers 17 x'inhu jgħid. Bla ma tlajt Ġerusalem għand dawk li kienu apostli qabli, jiena mort fl-Arabja u mbagħad erġgħet lura lejn Damasku. Mela biex nagħtuh ma' vers 16 hawnhekk Pawlu qed jgħid isma' li Alla oġbu jirrelevali lill-libnu biex inħabbru fost il-ġnus. Minnu fih bla ma qatt infittex li nieħu parir mingħand bnedmin tad-demm u l-laħam bla ma tlajt Ġerusalem biex da ma marx ifittex il-ċaħad Ġerusalem xi wieħed mill-apostli li kienu għexu 3 snin ma Jexua ma marx ifittxhom biex jidhru nisma' għalmuni, le, Pawlu qed jgħid li rċieva rċefeh mingħand Alla. U qed jgħidilna li ma wkoll mar l-Arabja u mbagħad erġgħet lura lejn Damasku qed jgħidilna Pawlu hawn. Mela, li qed naraw huwa li l-ewwel mar l-Arabja u wara r-ritorn Damasku. Damasku ma ninsawx hija t-triq fejn kien sejjer kien qed għaddej minna Pawlu fejn kien sejjer Damasku meta derlu Jexua u qallu Pawlu għaliex qed tippersegwitani.
ftit kliem ġifieri Damasku huwa l-post fejn Pawlu kien sejjer meta kellu il-konvenzjoni u issa allura jemmen f'Jexua li huwa s-Sid u s-Salvatur li huwa l-Messija. Għaliex Damasku, għaliex fis-Sirja kien sejjer Pawlu? U aħna nafu l-istorja turina li Damasku kien il-bennina tal-Kristjaneżmu u minn fejn beda il-Kristjaneżmu fil-fatt Damasku Sirja li tisma' Iżrael, Damasku huwa fejn il-kredenti kienu ħarbu biex setgħu jevitaw il-persekuzzjoni li kienet ġejja mill-Lut ta' Ġerusalem dak iż-żmien. Il-Lut li ma kienx jemmnu f'Jexua il-Messija kienu qed jippersegwitaw il-daw il-Kristjani. U allura daw il-Kristjani ħarbu u marru jgħixu ġo Damasku. Fil-fatt nistgħu ngħidu li Damasku huwa l-ewwel post relatat ma' l-eżilju tal-kredenti. Imma mhux biss. Fil-Vanġelu naqraw li anke Jexua kien iżur il-Lut li kien hemm fis-Sirja. Naqraw fil-Vanġelu ta' Mattew illi dawn kienu Lut illi ġew issettiljati hemmhekk wara li nieshom kienu ħarbu biex setgħu jaħarbu wkoll minn persekuzzjonijiet ta' qabel. U kienu qed jgħixu hemmhekk. U għalhekk naraw lil Jexua imur ġewwa s-Sirja għaliex? Għaliex Jexua ġie biex jiġbor lura n-naċ il-mitlufa. Daw kienu Lut, anke forsi ma kienux ħanejdu messjaniċi, kienu għadhom mhux qed jemmnu f'Jexua l-Messija ma kienu Lut illi ħarbu minn ġo Iżrael minħabba persekuzzjoni li kien jgħaddi minna l-poplu u marru jgħixu hemmhekk is-Sirja. U allura Jexua kien imur hemm biex jiġbor daw in-nies lura fit-twemmin il għaliex ġaralhom daw in-nies il-moment li marru jgħixu fl-eżilju, marru jgħixu fis-Sirja, intilfu fit-twemmin pagan. Bħalma ġralna pereżempju ħafna minna. Il-fatt li aħna imwielda f'din il-gżira ġejna imrobbija, ġejna malma tal-im fadz, tal-im pagan, fil-fatt jien nintaqa' ma' ħafna nies u nipprova nkellimhom anke fuq il-kmandamenti kif huma mibdula jgħidu li aħna ħin mhux hekk tallimna u jridu jaqbgħu hekk b'dak li talmu. Mhux hekk għal Kristu. Kristu kien qed imur biex iġib daw in-nies lura sabiex jemmnu dak li hemm miktub fil-kelma tal-Alla, fit-Torah. Fil-fatt taraw xejn Mattew kapitlu 4 vers 24. Il-fama tiegħu xterdet mas-Sirja kollha u bdew iġibulu lil kull min kellu kull ma kien hemm fuqu, dawk li kienu jbagħtu b'xi mart jew uġigħ. Il-maħkumin mix-xitan, il-mordab tal-qamar, il-mifluġin u kien ifejjahom. Mela qed jgħidilna il-fama tiegħu xterdet mas-Sirja kollha. Għaliex? Għax kien mar is-Sirja. Allura bdew jgħidu smgħu Jexua u kulħadd ġej biex Jexua jfejqilhom il-morda tagħhom. Imma l-mistoqsija li rridu nagħmlu fuq dak li qed jgħid Pawlu hija għaliex Pawlu mar l-ewwel l-Arabja. L-ewwel mar l-Arabja mbagħad mar is-Sirja. U interessanti tkunu tafu li l-Arabja huwa il-post fejn sibu il-muntanja Sion, il-muntanja fejn Alla ta' it-Torah ta' l-istruzzjonijiet lill poplu tiegħu. Allura x'qed jagħmel Pawlu hawnhekk? Pawlu reġa' mar biex jistudja mill-ġdid, Pawlu reġa' mar minn fejn beda kollox. Biex jistudja fuq il-kelma magħmula bniedem, Pawlu mar fejn il-kelma miktuba ġiet mogħtija lill-bniedem. U bħalma l-poplu Ludi ingħata l-liġi sabiex jgħaddiha lid-dinja, Pawlu ingħata r-rivelazzjoni ta' minnu Jexua fit-Torah biex hu issa seta' jgħaddi dik l-informazzjoni lilna. Huwa permezz ta' Pawlu nistgħu aħna nifhmu minnu Jexua fit-Torah. Huwa permezz ta' Pawlu li aħna nistgħu inqablu l-kelma ħajja mal-kelma miktuba. U dan huwa l-messaġġ li Pawlu qed iwassal f'dawn il-kitbiet tiegħu. Ma Pawlu qed jgħidilna l-isma' m'hemm l-ebda konflitt bejn it-Torah miktuba u it-Torah ħajja.
il-kelma miktuba u l-kelma ħajja. Jiġifieri x'qed jgħid Pawlu qed jgħid isma' jekk fit-Tora miktuba miktub li rridu nżommu s-sibt qaddis, il-kelma ħajja qatt ma tista' tgħidilna li s-sibt issa m'għandniex għalfejn nżommu qaddis, irridu nibqgħu nżommu qaddis. Ejja ħallina għaddu għal-vers 18, Galatin 1 vers 18. Imbagħad 3 snin wara trajt Ġerusalem inżur lil Pietru Kefa u qbajt miegħu 15 il-ġurnata mela x'qed jgħidilna Pawlu. Pawlu qed jgħidilna li għamel 3 snin jistudja t-Tora ġewwa l-Arabja u mbagħad għamel 15 il-ġurnata ma' Pietru. Ftit kliem Pawlu qed jgħid isma' jiena għamilt 3 snin nistudja r-revelazzjoni li tani Alla u ma tallimtix minn Pietru għax għand Pietru 15 il-ġurnata biss għamilt. Fi 15 il-ġurnata ma titallimx x'qed tgħidlek il-kelma tal-Alla fl-ewwel 5 kotba ta' Mosè. Imma interessanti tkunu tafu l-3 snin huwa perjodu fejn ħafna sinagogi fid-dinja jistudjaw fuq medda ta' 3 snin jistudjaw l-ewwel 5 kotba ta' Mosè. Dik li aħna nsejħu it-Tora. Aħna ta' Malta Messjanika dan nagħmluh f'sena. F'sena sħiħa 52 ġimgħa ngħaddu il-5 kotba ta' Mosè biċċa kull nhar ta' Sibt nistudjawha u dak huwa mod ieħor ta' kif sinagogi jistudjaw it-Tora. Min jistudja fuq medda ta' 3 snin u min jistudja aktar fil-fond fuq medda ta' 3 snin. Min jistudja fuq sena u min jistudja fuq medda ta' 3 snin. Ma Pawlu qed jgħidin nisma' ma' Pietru 15 il-ġurnata mill staġi veri li qed ngħidilkom jien għax tajuli għax huwa b'revelazzjoni f'daw 3 snin, mhux għax tallimtu minn xi ħadd, għalhekk qed jenfasizza Pawlu qed jenfasizza li t-talim tiegħu mhux ġej minn il-bniedem imma ġej dirett minn Alla. Ngħaddu għal vers 19. U vers 19 jgħidilna hekk ara. Mill-apostli l-oħra ma rajt lil ħadd iżda rajt lil ġagbu ħul mulej. Mela Pawlu qed jgħidilna li isma' jiena intqajt ma' ġagbu u ma' Pietru wara dan il-perjodu. Pietru ġagbu li nafu li kien ħu il-mulej u importanti tkunu tafu għal-ofol għal-messaġġ ta' dina litra fejn miktuba dina litra ġagbu huwa għanidlok l-isqof ġagbu huwa il-kap tal-Knisja Messjanika Ludija ġewwa Ġerusalem f'dak iż-żmien. U għalhekk qed jagħmel enfasi għalih Pawlu. Qed jgħid jismejna lil Pietru u lil ġagbu biss naf magħhom biss iltqajt. Imma again, li qed jagħmel Pawlu qed jerġa' jgħidilna jiġifieri it-tagħlim li tallimt jien ma tallimtux mingħand in-nies. Dak l-enfasi li qed jagħmel kull darba li jgħidilna dal-affarijiet Pawlu vers 20. Jgħidilnek vers 20 nara f'dan li qiegħed nikdbilkom nixed quddiem Alla minix nikdeb. Mela Pawlu qed jgħid isma' il-messaġġ li jiena qed inwassal għal darb'oħra qed jerġa' jgħid Pawlu anzi kontinwament qed jgħid fil-ittra, il-messaġġ li jiena qed inwassal huwa messaġġ li rċevejt dirett minn Alla minix qed nikdeb. U Alla jafu dan dak li qed jgħid Pawlu. Il-messaġġ li qed iwasslilkom, ġifieri s-salvazzjoni permezz tal-grazzja hija l-verità. U dik hija l-verità li aħna salvati permezz tal-grazzja. Imma ma nistax ma ngħidx imkien Pawlu ma qed jgħid li issa għax inti salvat bil-grazzja m'għandekx għalfejn timxi mal-10 kmandamenti. Imkien ma qed jgħidha Pawlu di. Alla assissa wasalna vers 21, wasalna kważi biex nagħlqu l-ewwel kapitlu, Pawlu imkien ma qed jgħidhom dal-affarijiet. Ejja ħankomplu vers 21. Imbagħad mort fl-inħawi tas-Sirja u ta' Ċiliċja. Mela x'qed naraw hawnhekk qed naraw li wara li Pawlu kkonferma ma' Pietru, ikkonferma ma' Pietru fuq il-messaġġ ta' salvazzjoni ta' fidi. Tela il-barra minn Iżrael u issa mar biex jibda l-missjoni tiegħu dik li jħabbar il Jaxua bħala s-Sit u s-Salvatur li jħabbar il Jaxua bħala il-Messija mad-dinja kollha. Min kien jgħix ġewwa Sirja u ġewwa Ċiliċja? Diġà semmejna Kristjani li kienu qed jgħixu fl-eżilju. Barra minn pajjiżhom minħabba il-persekuzzjoni. U x'inhu l-iskop tal-eżilju? L-iskop tal-eżilju huwa biex inti tiġi restawrat. Il-poplu tal-Alla ittieħed mar ġewwa l-Eġittu u ġewwa l-Eġittu
għamel 400 sena, għamel 400 sena jgħix fl-eżilju, ma jfissirx li għamel 400 sena fil-jasar, imma 400 sena fl-eżilju, u waqt li kienu qegħdin ġol Eġittu, il-poplu kien qed jiġi restawrat minn Alla. L-istess bħalna. Aħna imxerdin mad-dinja kollha, kredenti li nemnu f'Jexua il-Messija li huwa s-Situ s-Salvatur tagħna u li nemnu li rridu nimxu mat-Torah mal-kelma tagħna, imxerdin mad-dinja kollha Alla qed jirrestawrana, Alla qed jiġborna lura, Alla qed isejħilna biex nerġgħu nduru lejh. U mhux biss nemnu li Jexua huwa s-Situ s-Salvatur, imma wkoll imbaxxu rasna u nimxu wara l-istruzzjonijiet tiegħu. Dak huwa l-iskop tal-eżilju. Bħalissa fil-fatt aħna qed niġu rrestawrati biex inkunu preparati għal meta niġu biex ngħaddu għas-saltna ta' Alla. U dan hu dak li qed jgħid Pawlu f'dawn il-frus. Ħareġ mill-Iżrael u beda l-missjoni tiegħu bħala apostlu il-mibgħut tan-nazzjonijiet sabiex iġib lura dawk in-naċ li kienu imtelfu li huma imxerdin eżiljati mad-dinja kollha. Vers 22 il-knejjes mesta Kristu fil-Ludija kienu għadhom qatt ma raw wiċċi mela hawnhekk qed jagħmilha ċara Pawlu li s-sinagogi li kien qiegħed idur, il-kelma knisja hija kelma oħra għal sinagoga jew kongregazzjoni, binja fejn jiltaqgħu il-poplu tagħna, u Pawlu qed jgħid isma' li dawn in-nies il-Kristjani qatt ma kienu raw il-wiċċi, ma kinux jafu min jien. Imma rax jgħid vers 23. Kienu semgħu biss in-nies jgħidu li dak li darba kien jippersegwitana issa qed ixandar il-fidi li darba hu rid jeqret. Mela Pawlu qed jgħidilna hekk li fil-kongregazzjonijiet messjaniċi ma kinux jafu minnu kieku raw ħaddej fit-triq. Imma kienu semgħu fuqu. U x'kienu semgħu? Semgħu li dak li darba kien ippersegwithom issa qed ixandar il-fidi li darba hu stess rid jeqret. U hawnhekk ninnutaw allura sa Pawlu qed iżid xi ħaġa differenti fil-lingwa tiegħu. Qed juża lingwaġġ differenti. Issa Pawlu mhux qed jitkellem biss fuq is-salvazzjoni permezz tal-grazzja, mhux qed jitkellem fuq il-grazzja, imma Pawlu qed isemmi wkoll il-fidi li hija importanti li inti jkollok wara li tirċievi dik il-grazzja. U l-fidi f'Jexua l-Messija dik hi illi xinti temmen f'Jexua l-Messija timxi wara l-10 mandamenti tiegħu. Timxi ma' l-istruzzjonijiet tal-Alla, mat-Torah tal-Alla. L-10 li huma mhux 9 nedu ħafna di f'kull programm, forsi darba tidħol ġo xi 4 mħuħ. 10 mandamenti għandna mhux 9, ir-raba' wieħed għandu jgħod ukoll sal-lum bħalma jgħod l-ewwel, bħalma jgħod it-tieni u t-tielet. Ejja ħankomplu. Semgħu bil-Pawlu illi issa dak li kien qed jippersegwithom biex joqtolhom issa ġej qed jemmen bħalhom għandhom l-istess fidi li kellhom huma. U allura x'qed jgħidilna Pawlu li dawn in-nies semgħu? Pawlu qed jgħidilna li dawn in-nies semgħu li saret bidla fih. Li hija l-istess bidla li suppost tiġri f'kull wieħed u waħda minnha meta nagħtu verament ħajjitna lil Jexua l-Messija. Meta inti verament se ħajtek il-Jexua, meta inti verament tibda timxi wara Jexua, inti suppost l-Ispiritu Santu għandu jmexxik fil-verità, għandu jurik li rabak mandament għandu jgħod dik hija l-fidi. U dak li qed jgħidulna anke daw in-nies semgħu li saret bidla f'Pawlu issa. Pawlu li ma kienx jemmen f'Jexua l-Messija issa sar aċċetta, issa Pawlu aċċetta li Jexua huwa il-Messija tiegħu li mingħajru ma jistax isalva. Il-bidla issa hija li Pawlu għax hawnhekk din hija l-bidla li jagħmel Pawlu ħbib tiegħi ta'. Pawlu jgħidilna li isma' hu kien l-iktar wieħed tajjeb li kien jimxi mal-liġi tal-Lut. Il-liġi li kienu għamlu n-nies. Imma issa Pawlu qed jimxi biss mal-istruzzjonijiet mal-liġi ta' Alla. Il-liġi ta' Alla Pawlu qatt ma warraba.
li qed jagħmel Pawlu qabel kien jimxi mal-liġi tal-Alla u biex ma jiksirx il-liġi tal-Alla kien jimxi ma' ħafna liġijiet li jagħmel il-bniedem li Jexua stess irreferi għalihom u qallhom ismintom bil-liġijiet tagħkom ġibtu l-liġi tal-Alla fix-xejn. U dak li kien jagħmel Pawlu kien perfett fil-mixja tiegħu jimxi mal-liġijiet tal-bniedem u permezz hekk kien qed iġib il-liġi tal-Alla fix-xejn. Imma issa li ġie jemmen f'Jexua il-Messija issa qed jimxi biss mal-liġi tal-Alla. Għaliex, għax issa qed jemmen f'Jexua l-Messija. Issa m'għandux għalfejn jimxi ma' liġijiet legalistiċi li għamel il-bniedem, imma għandu jkollu l-biża tal-Alla dak il-bniedem li jgħid li t-Tora il-liġi tal-Alla hija xi ħaġa legalistika. Din hija xi ħaġa tal-biża li tgħidha. Għaliex hawnhekk inti qiegħed tagħmel dnub u qed iżżeblaħ l-Ispirtu Santu. Ejja ħankomplu ħalanqu dal-kapitlu. Vers 24. Wara li Pawlu għalinna li semgħu bil-bidla li saret fih għalinna u huma faħru lill-Alla minħabba fija. U allura qed naraw li wara li semgħu bil-konvenzjoni ta' Pawlu, il-kongregazzjonijiet messjaniċi jibdew ifaħru lill-Alla. U it-tifħil lejn Alla huwa messaġġ li Pawlu iwassal f'din l-ittra. Biex inti tfaħħar lill-Alla, timxi mal-liġi tiegħu. Ma tistax inti tfaħħar lill-Alla jekk ma timxix mal-liġi tiegħu. Dak jfisser. Għalhekk Pawlu issa m'għadux jimxi mal-liġijiet tal-bniedem. U daw in-nies meta raw dil-bidla bdew ifaħru lill-Alla u dan huwa li jiġri meta aħna permezz ta' mixja tagħna permezz tal-Ispirtu Santu li jgħinna fil-mixja tagħna meta aħna nimxu mal-istruzzjonijiet tal-Alla, meta aħna nimxu mat-Tora, id-dinja tara fina id-dawl, Jexua stess għal intom id-dawl, u huwa permezz tiegħek li daw in-nies ifaħru lill-Alla. Ejja ħanaddu għat-tieni kapitlu. It-tieni kapitlu illi jibda kara. Kapitlu 2 vers 1. Wara 14 sena rġajt tlajt Ġerusalem flimkien ma' Barnaba u ħadd miegħi lil Titu wkoll. Il-mistoqsija tagħna hawnhekk hija di, x'mar jagħmel Ġerusalem wara 14 sena? Fil-fatt aħna nafu li wara il-konvenzjoni tiegħu Pawlu kien iltaqa' ma' Pietru ġarbu għalilna huwa stess u issa wara 14 sena jevanġelizza u jipproklama il-Jexua bħala il-Messija reġa' irritorna lejn Iżrael, lejn Ġerusalem. Għaliex reġa' lura ġo Ġerusalem? Hemm raġuni? Iva, hemm. U Pawlu jtijinna vers 2. Ejja naraw xejn kapitlu 2 vers 2 ta' Galatin. Tlajt hemmhekk wara li kelli revelazzjoni u jien qed qudiemhom lill-mexxejja ewlenin waħedhom u rejthom l-Evanġelu li qed jinxandar fost il-ġnus biex ma nkunx ġrejt jew qiegħed niġri għal xejn. Mela, Pawlu hawnhekk qed jgħidilna vers importanti ħafna, irridu nifhmu biex nifhmu il-kontest ta' din l-ittra huwa importanti li nistudjaw dan il-vers. Għaliex x'hemm importanti fih? Importanti f'dan il-vers hemm il-kelma revelazzjoni. Mela Pawlu qed jgħidilna li mar Ġerusalem għaliex kellu revelazzjoni. Għal darb'oħra Jexua urih li kellu jitlaq hemm biex ikellem il-mexxejja tas-sinagogi ġewwa Ġerusalem. Biex jgħidilhom biex wassal il-messaġġ li hu kien il-magħżul minn Alla, hu kien magħżul minn Jexua il-Messija sabiex ikun l-Apostlu tan-Nazzjonijiet. U rridu nifhmu li r-revelazzjoni li rċieva Pawlu hija ma ninsewx is-salvazzjoni bil-grazzja. Di ħansemmiha ħafna x'importanti għal l-ittra. U mhux qed jgħid salvazzjoni permezz tal-liġijiet ma' magħmula mill-bniedem, importanti li nifhmuh dal-punt. Fil-fatt kellu żewġ rivelazzjonijiet Pawlu, l-ewwel ta' minnu Jexua u t-tieni li huwa l-Apostlu magħżul bħalma diġà semmejna ftit qabel. Biss għal darb'oħra Pawlu qed jenfasizza
li dak li qed jgħallem mhuwiex dak l-istudja jew tgħallem minn xi bniedem. Ma mal-ebda Bible College Pawlu biex qed jgħallem dan, imma dan irċevih minn il-Messija, l-istess Messija li ġie maqtul imsallab u qam mill-mewt. U lil min qed jispjega l-Evanġelu Pawlu f'dan il-vers. Fejn qiegħed Pawlu jitkellem, fejn qalilna li mar Ġerusalem. Min kienu il-mexxejja tal-kongregazzjoni ta' Ġerusalem dak iż-żmien? U diġà semmejna li ġagbu ħolmu lej kien il-mexxej tal-kongregazzjonijiet. Kien dak li aħna nsibuh bħala hawn min jgħidlu rabaj, hawn min jgħidlu pastor, hawn min jgħidlu isqof. Kien il-mexxej tal-kongregazzjonijiet ġewwa Ġerusalem. Importanti ħafna li di ma tinsawix minn programm mal ieħor. Ġagbu ħolmu lej huwa il-bniedem li huwa inkarigat minn daw il-knejjes ġewwa Ġerusalem. U li qed jgħid Pawlu huwa li joħtieġlu jmur Ġerusalem fil-kongregazzjonijiet li kien ġagbu sabiex jipproklama l-Evanġelu lill-kredenti li kienu joqogħdu hemm. Imma nnotaw li Pawlu iltaqa' biss mal-mexxejja ewlenin. Da ma marx ikellem in-nies, ma talax fuq xi pulptu f'xi knisja ta' xi 10,000 ruħ waqt ikellimhom, le iltaqa' mal-mexxejja. U għaliex Pawlu ħtieġ li iltaqa' mal-mexxejja, inkomplu naraw il-vers u il-vers fil-fatt jgħidilna u rejthom l-Evanġelu li kien qiegħed inxandar li kont qiegħed inxandar fost il-ġnus. Mela Pawlu qiegħed litteralment hawnhekk f'kelma waħda għal min mhux jifhem x'qed jiġri. Pawlu hawnhekk kien qiegħed jiċċallenġja, meta ngħidu l-kelma jiċċallenġja mhux bil-ġlied, tax hawn min jaħseb li meta tuża l-kelma challenge hija ġlieda. Le, mhix ġlieda. Għandna argument bejnietna jien qed ngħid tiegħi u inti qed tgħid tiegħek. Ejja naraw min għandu raġun. Dik li tfisser il-kelma jiċċallenġja. Pawlu hawnhekk qiegħed jiċċallenġja lil ġagbu lil Pietru sabiex jikkontestaw il-messaġġ li kien qed iwassal lin-nazzjonijiet f'kelma waħda ma jiċċallenġjahom. Alla ngħidu li jiena x'qed nagħmel ħażin. Dak li qed jgħid Pawlu. Fil-fatt dana insibuh anke joħroġ bħala riżultat joħroġ mill-ktieb ta' Latti, fil-ktieb ta' Latti jekk min issejjer żball għaliex m'għandix in-nota qudiemi, attenda għall-Kunsill ta' Ġerusalemm apposta sabiex jikkonvinċihom li l-messaġġ li kien qed iwassal huwa dak li rċieva b'rivelazzjoni mingħand Jexua il-Messija. Il-versi kompli biex ma nkunx ġrejt jew qiegħed niġri għal xejn. Pawlu qed jgħidilna x'kienet ir-raġuni għalfejn tala Ġerusalem. F'din l-ittra tal-Galatin, Pawlu qed jgħidilna għalfejn kellu jmur Ġerusalem. U x'kienet ir-raġuni? Ir-raġuni li Pawlu irtu waqqaf l-oppożizzjoni li kien qed isib meta jmur jippredika jwassal il-messaġġ ta' salvazzjoni bil-grazzja permezz tal-fidi f'Jexwa min nies li suppost kienu jemmnu bħalu. Nies kienu qed jopponuh, nies kienu qed jiġu kontrih biex iwaqqgħu dak it-tagħlim li Pawlu kien qed iwassal. U Pawlu għalhekk ġo l-Kunsill ta' Ġerusalem sabiex iwaqqaf din l-oppożizzjoni. Fil-fatt, il-problema ta' di kollha hija li l-oppożizzjoni ma kienx ġejja mir-rabbini lut ortodossi, dawk li ma jemmnux f'Jexwa l-Messija, imma l-problema li kellu Pawlu kienet li l-oppożizzjoni kienet ġejja minn dawk li jsejħu lilhom infushom lut messjaniċi. Kien qed jiffaċċja oppożizzjoni minn dawk hekk imsejħa aħwa fi Kristu, dik li tfisser lut messjaniċi. Dawk li suppost kienu aħwa fi Kristu ma' Pawlu kienu qed jiġu kontrih. U dan importanti li wkoll li tifhmuh minħabba l-qofol ir-raġuni għal Pawlu qed jikteb din l-ittra l-Galatin. X'kienet il-mistoqsija oriġinali li għamilna? Għalfejn mar Pawlu Ġerusalem wara 14 sena idur man-nazzjonijiet. Fil-fatt, ir-risposta nsibuha fil-Ktieb tal-Atti kapitlu 15. Fil-Ktieb tal-Atti kapitlu 15 minn versi 1 sa 3 naqraw hekk ara. Imma mbagħad niżlu xi wħud mill-Ludija u bdew jgħallmu lill-aħwa
Jekk ma toqgħodux għaċ-ċirkonċiżjoni skont id-drawwa li ġejja minn Mose, ma tistgħux issalvaw. Pawlu u Barnaba għamu kontra tagħhom u ħaduha magħhom bi sħiħ. Għalhekk għatawha li Pawlu u Barnaba u xi wħud oħra minnhom jitilgħu Ġerusalemm ikellmu lill-apostli u l-presbiteri fuq din il-kwistjoni. Ħalli nispjegaw ftit x'qed jiġri ħbib tiegħi. Mela, Pawlu qed jgħid hawnhekk illi kellu jmur Ġerusalemm biex ikellem il-mexxejja tal-kongregazzjonijiet, l-apostli. F'dal-każ Pawlu, f'dal-każ Pietru u Ġalbu. U l-presbiteri dawk li huma leaders fil-kongregazzjonijiet biex qed jgħidilna Pawlu ma nkunx qiegħed niġri għal xejn. Din hija r-raġuni għalfejn kellu jmur Ġerusalemm biex ix-xogħol tiegħu ma jkunx għal xejn. Li qed jgħid Pawlu huwa li kull darba li jmur f'xi pajjiż jipproklama Jexua bħala l-Messija, bħala l-Messija l-uniku salvatur tal-bniedem, kien qed imur warajh hekk imsejħa aħwa fi Kristu u kienu jgħalmu it-talim ta' salvazzjoni differenti. Pawlu jgħidilna uħud mill-ludija. Uħud mill-ludija Pawlu qed jirreferi għal kredenti Lud messjaniċi. Li fil-fatt ma kienu kredenti xejn. Għaliex qed ngħid hekk? Għax waqt li Pawlu kien qed ixandar il-Vanġelu ta' salvazzjoni permezz tal-fidi f'Jexua, dawn is-suppost messjaniċi kienu qed jgħidulhom biex isalvaw irridu jagħmlu iċ-ċirkunċiżjoni. Issa tinsawx dawn huma messjaniċi. Suppost jagħmlu lis-salvazzjoni ġejja biss permezz tal-fidi fil-Messija. Fil-fatt biex nagħmilha ċara imkien fil-Bibja, fil-kotba kollha tal-Bibja imkien ma nsibu li ċ-ċirkonċiżjoni hija mezz ta' salvazzjoni. Trid tagħmilha biex tkun salvat. Imkien fil-Bibja. Il-ċirkonċiżjoni hija sempliċement sinjal ta' fidi fl-istess fidi li kellu Abraham. Dik li tfisser ċirkonċiżjoni. Allura x'kien qed jiġri? Pawlu kien qed jippriedika s-salvazzjoni permezz tal-grazzja bil-fidi f'Jexua l-Messija, u mbagħad kienu qed jiġġudaw li suppost kienu messjaniċi jemmnu bħalu u kienu qed jgħidulhom li temnuhx tagħtux kasu mhux qed jgħid sew biex issalva trid tkun ċirkonċiż, jekk m'intix ċirkonċiża ma tistax issalva. Dan hu l-qofol għalfejn Pawlu kellu jitla' fil-Kunsill ta' Ġerusalem biex jizranġa, jiklarifika is-sitwazzjoni. Ir-raġuni hi li kien hemm min qed jippridika din is-salvazzjoni ta' opra ta' xogħol. Meta qed ngħidu opra ta' xogħol ma nagħmel bniedem. U għawek fejdu noqogħdu attenti. U għalhekk Pawlu qed jgħid isma' ix-xogħol li kont qed nagħmel jien kont qed nagħmlu għal xejn. Irrid noqgħod attent ħa noqgħodx nażaq fl-ilma, mela sewwa jiena qed immur nipprova wassal il-messaġġ u mbagħad jiġu daw u ħarbtuhuli. Dawk li suppost kienu aħwa fi Kristu stess kienu qed ikissru dak li Pawlu kien qed jipprova jibni. U kienu jgħalmu li Pawlu kien żbaljat, li Pawlu t-telim tiegħu kien insuffiċjenti. U għalhekk li tara ikellem il-mexxejja tal-kongregazzjoni u mhux il-membri. Mar biex jurihom li dak li kien qed jgħallem, jiġifieri s-salvazzjoni bil-grazzja, kien propru mir-revelazzjoni stess li rċieva minn Jexua. Bekk kien qed jgħallem dak li kien qed jgħallem Pawlu. U f'din l-ittra Pawlu qed jgħidilna li l-mexxejja tal-kongregazzjonijiet messjaniċi fosthom Pietru u Ġalbu qablu miegħu f'dak li kien qed jgħallem. Interessanti nkunu nafu għadi. Importanti li nkunu nafu għadi. Kif nafu għada li kienu qed jaqblu miegħu, araw x'qalilna vers 3 Pawlu. Madankollu anqas Titu li kien miegħi u li hu Grek ma kien imġiel li jkun ċirkonċiż. Ma nafx qed jgħid hawnhekk Pawlu. Qed jgħid innaqqas Titu li kien għanidu hekk Grik jew pagan, dik il-kelma tfisser, u li issa ikkonverta fludi messjaniku ma ġie mġiel biex jagħmel iċ-ċirkonċiżjoni. Jiġifieri daw aċċettaw li l-fatt li da ma kienx jemmen issa qed jemmen fil-Messija, allura huwa salvat. Ma kellux għalfejn jagħmel opri oħra, imma l-opri li qed ngħidu huma l-opri tal-bniedem.
Għaldaqstant, dan jurina li minn dan il-vers nifmu koll li l-Kunsil ta' Ġerusalem immexxi minn ġadbu ħu il-mulej qabel ma' t-talim tas salvazzjoni bil-fidi bħalma kien qed jippriedka u jgħallem Pawlu. U żommu f'moħħkom li dan huwa il-messaġġ li Pawlu jrid iwassal f'dan il-kapitlu. Il-messaġġ ta' salvazzjoni tiġi permezz tal-fidi u mhux ta' l-opri, imma ma jfissirx li ma tobdix it-Tora, ma timxix wara t-Tora. Ejja ħankomplu. Kapitlu 2 vers 4. Iżda minħabba xi wħud li jridu jiżattu aħwa foloz, importanti tifhmu għadi, aħwa foloz. Li ndaħlu blajet biex jissendikaw il-libertà tagħna li għandna f'Jaxua l-Missija ħalli jitfawna fil-jasar. Mela f'dan il-messaġġ, f'dan il-lingwaġġ Pawlu għandu il-risposta ta' x'qiegħed jiġri. Pawlu qed jgħidilna huma aħwa foloz. Aħwa għax jgħidu li huma messjaniċi jemmnu fi Kristu, aħna aħwa fi Kristu, imma meta qed wassal il-messaġġ bil-maqlub, Pawlu issa qed isejħilhom aħwa foloz. Kienu jmorru bil-moħbi, jissendikaw, jilabbuha li kienu kredenti messjaniċi, li kienu mbagħad kienu jistennew il-Pawlu jitlaq minn dik il-belt fejn kienu jkun qed jgħallem, u bit-tagħlim legaliżmu tagħhom kienu jwaqqgħu dak kollu li Pawlu kienu jkun qed jgħallem. U allura n-nies mbagħad kienu jidaħħlulhom il-biża', kienu jidaħħlulhom id-dubju, u n-nies ma kienux jemnu li biex is-salva tittemmen f'Jaxua, ma kienu jemnu li biex is-salva tittamel iċ-ċirkunċiżjoni. Dak huwa l-iskop ta' għalfejn Pawlu tara Ġerusalem. Xi ħaġa tindika illi l-istess ħaġa kienet qed tiġri ġo Galazzja u allura Pawlu kellu jikteb din l-ittra. Ejja ħankomplu. Għax baqalna ħafna studju twil da qedtilkom fl-ewwel programm. Pawlu allura qed narawh kien qed jgħallem din is-salvazzjoni bil-grazzja, daw kienu qed jgħallmu salvazzjoni permezz ta' opri u dan kollu jmur kontra dak li Alla dejjem irid minna. Fil-fatt, dan kollu jmur lura, dak li qed jgħallem Pawlu, kollu jmur lura għal meta Alla ħares il-poplu tiegħu mill-Eġittu, mill-Jasar. Għaliex ħassilhom, għaliex ħallishom mill-Jasar ġewwa l-Eġittu Alla. U l-kelma tedinna li ħarġu minn ġol Eġittu biex ikunu jistgħu iqamuh. Hekk qallu lill-Faraoni Musa ħallu l-poplu tiegħi jitlaq ħalli jkun jista' jqimni ġewwa id-deżert. U x'kienet l-ewwel ħaġa li Alla ta' lill-poplu wara li ħelishom? Il-kmandamenti, l-istruzzjonijiet, il-liġi, it-Torah għalfejn biex isegwuhom. Għaliex għax dak huwa mezz li bih tfaħħar il-Alla. Meta timxi wara l-kelma tiegħu. L-istess aħna permezz li għamel Jaxua għalina, Alla ħalisna mill-jasar sabiex inkunu nistgħu nqemuh. Kollha konna maħkumin taħt il-ħakma tal-għadu, kollha konna taħt il-ħakma tax-xitan, Alla permezz tax-xogħol li għamel Jaxua ħalisna minn dak il-jasar. Issa x'ħalisna minn dak il-jasar, l-ewwel ħaġa li tagħna Alla huma xi mandamenti għal nisma' jekk tidu tkunu ulidi, jekk tidu tkunu f'dal-każ iktar minn ulidi u jgħidilna l-arusa tiegħi tidu timxu wara daw l-10 mandamenti. Faċli, sempliċi ħafna. Ejja ħankomplu. Għaldaqstant meta persuna tibda temmen f'Jaxua dik il-persuna hija obbligata li timxi wara dawk l-10 mandamenti ħbib tiegħi. U dejjem 10 u mhux 9. U allura issa niġu għal xi ħaġa li anke Jaxua stess irrisponda meta Jaxua ġie mistoqsi li kien l-akbar kmandament, Jaxua irrefera dik li aħna insejħu bħala ix-xema, il-kelma isma' o Iżrael, u Alla qallu l-ikbar kmandament huwa li tħobb l-Alla b'qalbek kollha, moħħok kollu, b'saħħtek kollha. Imma Jaxua ma waqafx hemm. Irrefera wkoll għat-tieni kmandament, ħobb il-proxmu tiegħek.
Issa għajdu li intom, jista persuna iħobb il-proxmu tiegħu jekk dan kontinwament jisilqu lill-proxmu tiegħu. Jista xi ħadd ikun qed iħobb il-proxmu tiegħu jekk kontinwament jikdeb fuq. Jista' jekk xi ħadd iħobb il-proxmu tiegħu jekk jixhed fals kontrih. Jista' xi ħadd ikun qed iħobb il-proxmu tiegħu jekk dejjem jara kif se jagħmel biex iqarraq bih. Jista' xi ħadd ikun qed iħobb il-proxmu tiegħu jekk dejjem qed jippjana kif se iweġġaw. Allura rridu nimxu wara l-10 mandamenti biex nuru li aħna nħobbu il-proxmu tagħna. U dan huwa proprju dak li qed jgħid Pawlu f'dan il-vers. Aħwa folots huma dawk li jemmnu fis-salvazzjoni permezz tal-grazzja. Imma min wara dar Pawlu bdew jgħidu lin-nies biex jisalvaw irridu jkunu ċirkonċiżi. Illum għandek aħwa folots differenti. Illum għandek aħwa folots fejn jgħidu isma' tittemmen fil-Messija tittemmen fi Kristu imma t-tora dik tagħtix kasa. Simili. Ejja ħankomplu. Galatin kapitlu 2 vers 5. Lilhom anqas għal waqt wieħed biss marħejnilhom iwaqqawna għalihom. Ħalli bekk il-verità tal-Evanġelu teqpa' sħiħ għalihom. Pawlu qed jgħidilna li jaħraq kemm kien jaħraq is-suġġett dwar is-salvazzjoni, Pawlu u Barnaba u Titu qatt ma ċedew għall-argumenti li bdew iġibu kontrihom. Tant li kienu Pawlu, Barnaba u Titu li konvinċew il-Kunsill jaqbel magħhom. U dan għamlu sabiex il-verità tal-Vanġelu ġifieri twemmin tas-salvazzjoni bil-grazzja taqpa' sħiħa anke għalina illum 2000 sena wara. Pawlu kellu jmur Ġerusalem biex it-talim tiegħu ma jkunx qed jagħmlu għal xejn. U fil-fatt ma kienx qed jagħmlu għal xejn għax illum 2000 sena wara anke fuq din il-gżira għandna nies li jemmnu bħal Pawlu, jemmnu f'Jexua bħala il-Messija u jimxu wara it-Tora ta' Alla il-Qaddis. Daka huwa aħna ta' Malta Messjanika, jekk forsi tiddu tingħaqdu magħna dejjem irreferu għall-email u t-telefonati li jitilgħu fil-kredenzjali wara il-programm. Mela, li qed ngħidu illi Pawlu qed jgħid again is-salvazzjoni hija permezz tal-grazzja u mhux permezz ta' l-opri tal-bniedem. Nirrepeti u ngħid l-opri li għamel il-bniedem, li ġijiet li l-bniedem għamel aktar minn dawk li għamel Alla fit-Tora. Tajjeb, mhux nirreferi għat-Tora, imma qed nirreferi għal dawk il-liġijiet legalistiċi li kienu għamlu l-lut xi darba nagħmlu programm għal fejn waslu biex għamlu daw il-liġijiet biex jissalvagwardjaw it-Tora. Xi darba nitkellmu fuqha. Vers 6 tat-tieni kapitlu. Min-naħa tagħhom il-mexxejja kienu x'kienu li xejn ma jimpurtani. Alla lejn wiċħat ma jħares dawk li kellhom isem ma żiduli xejn ġdid lili. F'kelma waħda min-naħa tiegħu Pawlu qed jgħid isma' li dawk il-mexxejja, ġifieri Pietru, Ġabbu u l-Presbiteri li m'għamlu l-ebda differenza. Ma jinteressanix x'kienu qed jgħiduma, għaliex għax Pawlu rċeva il-messaġġ mingħand Jexua dirett. L-istess bħalma nagħmel jien. Jien ma jinteressanix x'jgħidu mexxejja ta' kongregazzjonijiet oħra, speċjalment meta jgħidu m'għadniex taħt it-Tora. Għaliex għax jien nażel li nemmenx qed jgħid Pawlu għax Pawlu rċeva dik ir-revelazzjoni dirett mingħand Jexua, mhux minn xi kulleġġ Bibliku. Dak li qed jgħid Pawlu, qed jgħid li x-xejn ma jimpurtawni dal-affarijiet. Li m'għamlit li ebda differenza li qudiemi kelli l-Pietru, il-Ġabbu u l-Ġwanni, issa niġu għaliha. Imma mhux għal Pawlu biss, Pawlu qed jgħid ukoll li anke għal Alla ma tagħmilx differenza għax Alla ma jħares lejn wiċħat. U dan ifisser li jekk xi mexxej tal-Knisja, gustus kemm hu gustus, iġġelu ġġeljata kemm għandu ġel f'xaru, jilbes kif jilbes, għal Alla ma jfisser xejn. Jekk it-talim tiegħu huwa żbaljat, jekk it-talim tiegħu huwa ħażin, mhuwiex Alla ħajbiddel it-talim minħabba dak il-bniedem, Alla ma jħares lejn il-wiċċ. Mhux se jbiddel ir-raba' kmandament għax xi ħadd qed jgħallem illi ir-raba' kmandament illum m'għadux jgħod.
dak li qed jgħid Pawlu anke fil-fatt din xi ħaġa li jgħidha Pietru jgħidha fl-Atti kapitlu 10 vers 34 fejn jgħid hekk ara Pietru qabad jitkellem u qal issa tassew qiegħed nifhem li Alla ma jħares lejn wiċċ ħadd. Jekk inti mexxej ta' kongregazzjoni mexxej ta' knisja u qed tiżbalja fit-tagħlim tiegħek ma jfissirx dak it-tagħlim huwa tajjeb għax inti mexxej. Għal Alla inti żbaljat daqskemm mhu żbaljat min ma jafx il-kelma tiegħu u jaffiġa kif irid. Allura fi ftit kliem qed naraw li hu qatt Pawlu qatt ma ċeda għal min beda jgħallem salvazzjoni permezz ta' opri legalistiċi magħmula mill-bniedem. Ma ċedjax dal-argument Pawlu. Anzi jaraw xedunna vers 7. Vers 7 jedinnek kara, anzi għal kontrarju, meta raw li kien f'dat ix-xandir tal-Evanġelu fost il-ġentili bħalma kien lil Pietru fost il-Lut, dal-vers jafem, u Pawlu f'dan il-vers qed jgħid il-isma jien irbaħt l-argument. Mhux tal-li ma ċejdejniex aħna, għal kontrarju kellhom iċedu huma, dak li qed jgħid il-kelma għal kontrarju huma kellhom iċedu, allora Pawlu bil-polit qed jgħid in-nisma l-argument jien irbaħtu. Raw li kellu raġun. Fehmu li Pawlu kien hawnhekk apostlu il-mibgħut minn Alla għan-nazzjonijiet. Bħalma Pietru kien mibgħut għall-poplu ludi. L-istess ħaġa kienu qed jgħallmu. Pietru kien qed jgħallem fidi fil-Messija u żamma tat-Tora lill-poplu ludi u Pawlu kien qed jgħallem fidi fil-Messija u żamma tat-Tora lin-nazzjonijiet. U allura Pawlu qed jgħidilna li minflok li huma ipperswadaw lilu, kienu li pperswada lilhom li dak li kien qed jgħallem huwa l-verità. Jiġifieri, salvazzjoni permezz tal-fidi u mhux bl-opri legalistiċi li jagħmel il-bniedem. U nifhmu li kemm Pawlu kif ukoll Pietru, Ġakbu u Ġwanni kienu qed jikkonfermaw dan. Għaliex? Ejja ħanaraw vers 8 xejn. Għax dak li ħadem Pietru u għamlu apostlu għal fost il-Lut ħadem ukoll bija għal fost il-ġentili. Mela Pawlu hawnhekk għandu naqata tikketta għal Pietru ta' naħseb issa nidħlu għalija din tikketta fil-programm li jmiss. Imma qed jagħmilha ċara qed jgħid isma' bħalma Jaxua bat il-Pietru biex jiġbor in-naċ mitlufa ta' Izrael ġewwa Izrael li Alla batni, Jaxua batni biex niġbor in-naċ imxerda man-nazzjonijiet. Dawk li kienu ġew imkeċċija minn Izrael u llum qed jgħixu madwar id-dinja kollha. It-tfal ta' dawk in-nies li fosthom hemm intom u aħna u ħafna iktar. Fil-fatt għadu għaddej Pawlu isu qed jiftaħar naqra, għadu għaddej jikkonferma li r-rebħa tiegħu fuq il-Kunsill u li hu bħal Pietru, li hu daqs Pietru, speċi qed jgħid isma' jiena m'iniex wieħed mit-tnax imma daqsu jiena ta'. Araw x'jgħidilna vers 9. Meta għarfu il-grazzja kienet mogħtija lili Ġakbu, Kefa u Ġwanni li kienu meqjusin bħala il-kolonni taw lili u l-Barnaba li tlemenija tagħhom b'sinjal ta' għaqda ta' bejnietna. Biex aħna naħdmu fost il-ġentili u huma fost il-Lut. Għal darb'oħra hawnhekk Pawlu qed jenfasizza s-sitwazzjoni ta' salvazzjoni permezz bil-grazzja. Dak li qed jgħid isma' Pietru, Ġakbu u Ġwanni ikkonfermaw dak li aħna konna qed ngħidu, aċċettaw dak li aħna konna qed ngħidu. Aċċettaw li inti biex issalva trid temmen f'Jaxua il-Messija u li ċ-ċirkunċiżjoni m'għandix taqsam fis-salvazzjoni. Pawlu qed jgħidilna li wara iltaqa' ma' Jaxua fit-triq ta' Damasku induna li billi jżomm perfettament it-tradizzjonijiet, ir-regolamenti magħmuli mill-bniedem xorta ma kienx salvat. Qed jirrimarka li hu salvat bil-grazzja tal-Messija Jaxua. Qed jirreferi wkoll għal fatt li l-tliet apostli ewlenin f'Ġerusalem tawk il-barka tagħhom bikun jista' jgħallem dak li jiddiskuta magħhom fil-Kunċilju, fil-Kunsill.
vers 10. Għadu jiftaħal Pawlu bil-polit, għaraħ bil-polit imma ħajdijinna li. Talbuna biss, ġifir qed jgħid Pietru, Ġwanni u Ġakbu, talbuna biss li min-naħa tagħna neqgħu niftakru fil-fqar ħaġa li fittixt nagħmilha minn qalbi. F'kelma waħda Pawlu qed jgħidilna hawnhekk illi għal darb'oħra il-mexxejja ikkonfermaw il-messaġġ tiegħu, il-mexxejja ta' dan il-kunsill qablu ma' dak li kien qed jgħid Pawlu ma oġġezzjonaw, tant ma oġġezzjonawx illi kull ma għamlu huwa biss talbuh l-isma' ma' dak li inti qed tallem, tinsix il-fqar li ħatiltaqa' magħhom. Ma talbuħx biex jieqaf jallem dak li qed jgħid Pawlu qal isma' daw ma qalulix, qaf għalmu dak it-talim tax mhux tajjeb qalulu le. Ma dak li qed tallem ħoħsieb illi anke tieħu ħsieb il-fqar li tiltaqa' magħhom inti u ddur minn pajjiż għal ieħor. U permezz ta' din it-talba nifhmu allura li meta naslu għall-verità ma nifqux hemm. Imma waqt li nipproklamaw lil Jaxua bħala s-sit u s-Salvatur tagħna, meta inti tibda tirċiev il-barkiet minn Alla tinsiex il-dawk li għad huma fil-bżonn. Din hija xi ħaġa li anke Jaxua irrefera għaliha meta Ġuda il-menta dwar il-prezz taż-żejt prezzjuż li kien qed jintuża biex jiġi midluk Jaxua mill-Madalena. U Jaxua qal li l-foqra dejjem ser ikunu magħkom. U naraw fl-Evanġelu ta' Mattew li Jaxua jorbot il-fatt li tħobb il-Alla mal-ħtieġa li nħobbu l-xulxin. Diġà rajni meta mistoqsi li mu l-ikbar kmandament, Jaxua qallhom ħobb l-Alla b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'ġismek kollha, imma it-tieni wieħed li tħobb il-proxmu tiegħek huwa daqsu. Mela issa mhux għax inti salvat, alright salvatin salvat kulħadd. Le, titteqpa' taħdem u tieħu ħsieb il-dawk li tiltaqa' magħhom, il-dawk li Alla jibgħat fit-triq tiegħek. U allura qed naraw il-Ġakbu, il-Pietru, il-Ġwanni kienu qegħdin hawnhekk speċi jittestjaw lil Pawlu meta qalulu isma' tinsix il-foqra. Bil-polit kienu qed jgħidulu isma' inti l-Evanġelu tiegħek li tippridka s-salvazzjoni permezz tal-fidi fil-Messija u tafhem għax it-Tora mhux jekk tedilna it-Tora tedilna li rridu nieħdu ħsieb il-fqar. Apparti li nemmnu f'Jaxua bħala s-sit u s-Salvatur u x'kienet ir-risposta ta' Pawlu? Ir-risposta ta' Pawlu qal ħaġa li jien fittixt nagħmel minn qalbi. Ġifieri f'kelma waħda Pawlu qed jgħid li jiena dejjem ent il-foqra bl-aktar mod li bih stajt. Min qalbu kien jgħinhom il-foqra Pawlu, mela f'kelma waħda qed jirrispondihom issa Pawlu meta qed jgħidilhom iva. Il-messaġġ li qed iwassal, il-messaġġ li rċevejt b'revelazzjoni minn għand Jaxua l-Messija huwa illi rridu nemmnu fih għas-salvazzjoni tagħna, imma minn naħa l-oħra xorta rridu nieħdu ħsieb dawk li huma fil-bżonn. Ibqa qed jirrispondihom speċi bil-polit. Allum ser nifqu għax issa minn vers 11 ħanaqbdu argument differenti. U allura nfakkarkom illi sissa rajna li Pawlu qed jgħid illi s-salvazzjoni ġiha biss permezz tal-fidi tagħna f'Jaxua il-Messija u hija permezz tal-grazzja tagħna, imma imkien ma qed jgħid li m'għandniex inħarsu l-10 mandamenti, imma qed jgħidilna isma' il-liġijiet l-oħra li jagħmel il-bniedem biex jissalvagwardja l-10 mandamenti dak m'għandniex għalfejn nżommuhom, dak huma legalistiċi, imma mhux il-kelma tagħna, mhux it-Tora. Allum ħanifqu nispera li qed jogħġbukom dawn il-programmi, nħeġġukom anke tħallulna messaġġi jekk speċjalment jekk qed jogħġbukom dawn il-programmi. U nerġa' narakom fil-programm li jmiss u sakemm nerġgħu niltaqgħu f'isem sħabi ta' Malta Messjanika insemmi.